Rapport tal-Kummissarju għall-Standards qal li mill-investigazzjoni li saret ma setax jingħad li kien hemm ksur etika min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela. Filwaqt li qal li fl-investigazzjoni kellu ċertu limitazzjonijiet, il-Kummissarju George Hisler ikkonkluda li l-fatt li saret komunikazzjoni mill-Prim Ministru mal-Kummissarju għat-Taxxi ma tfissirx li kien hemm ksur ta' etika. Irrefera wkoll għal fatt li mal-ġurnalisti l-Prim Ministru kien spjega kif hu kien għadda tarif li rċieva dwar in-nuqqas ta' konformità mal-liġijiet tat-taxxa tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dan l-ilment beda wara li fil-gazzetti kien żvelat li Bernard Grech għamel snin ma jħallasx it-taxxa qabel daħal fil-politika. Eventwalment it-Times of Malta rrapportat li seta' kien hemm komunikazzjoni mal-Prim Ministru fuq dan is-suġġett u Arnold Cassola daħħal ilment kif jagħmel ta' sikwit meta jara xi ħaġa miktuba x'imkien u dan mingħajr ma jipprova dak li allega. Fir-risposta tiegħu il-Prim Ministru wieġeb kif dejjem aġixxa f'konformità ma' dak li titlob minnu l-kariga u żied li jekk min għamel l-ilment jemmen li kien hemm xi nuqqas dan għandu jipprovah. Tul l-investigazzjoni tiegħu il-Kummissarju għall-Standards kellem diversi istituzzjonijiet u l-editur tat-Times of Malta nnifsu. Finalment ikkonkluda li ma jistax jgħid li kien hemm jew li ma kienx hemm ksur etika. Fl-istess ħin qal ukoll li s-sempliċi komunikazzjoni li saret referenza liha ma tikkostitwix ksur etika. In-nuqqas ta' konformità mal-liġijiet tat-taxxa ta' Bernard Grech kienet suġġett li ddomina l-aħbarijiet fil-bidu li ħadd mexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan għax inkixef kif għal snin twal kien evażur tat-taxxa u ħallas biss għax rid isir kap tal-Oppożizzjoni. Anka dwar kif minn lejla n-nar sab biex iħallas it-taxxa, Bernard Grech ta' verżjonijiet differenti u għalhekk qatt ma ta' spjegazzjoni ċara.